Il-proposti ġodda li fassal il-Partit Nazzjonalista marbuta ma' s-sistema tat-tassazzjoni fuq in-negozji u l-enfasi li poġġew fuq il-ħtieġa ta' sistema aktar ġusta ta' tassazzjoni qed isibu l-appoġġ mill-istakeholders dan il-qasam. Fost dawk li faħru dawn il-proposti kien hemm il-President tal-Kamra tal-SMEs Pola Bela u l-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozju t'Għawdex Daniel Borġ. Aħna naqblu magħhom li l-inċentiv ikun hemm inċentivi speċjali għan-negozji iż-żgħar. U ovvjament dejjem mill-antik kull meta n-negozji iż-żgħar ingħataw preferential treatment fuq it-taxxa, il-gvern donnu qisu jdaħħal iktar. Pola Bela spjega kif f'da żmien tant kruċjali għan-negozji huma għandhom bżonn ta' serħan il-moħħ mhux biss għal dak li hu l-futur tagħhom fl-immedjat, imma aktar u aktar irid ikollhom il-possibilità li ħarsu aktar lil hinn lejn is-snin li ġejjin. Sabiex ikomplu jikbru fl-investimenti tagħhom. Il-moment tal-lum, kulħadd jaf li anka n-negozji jridu jinbidlu, jridu jinbidlu il-mod kif jaħdmu u naħseb jiena qed ikollok tassazzjoni favorevoli għan-negozji żgħar. Ikollna aktar respons ta' investiment. U dak huwa l-awgurju ta' kulħadd, il-pandemija issa wieħed irid jibda ħares lura, ma jdux nibqgħu nitkellmu aktar fuq il-pandemija. We look forward, jien dejjem qed ngħidilhom in-negozji żgħar, inħarsu l-qudiem, il-maltemp għaddejnih u nħarsu biex inkunu pożittivi ħanibdew ninvestu. Jitkellem f'isem il-Kamra tan-Negozju f'Għawdex Daniel Borġ, illi wkoll insista fuq il-ħtieġa ta' sistema ta' tassazzjoni aktar ekwa li tgħin lin-negozji Maltin u Awċin. Fil-waqt li għandna sistema ta' tassazzjoni li tattira mod tajjeb kumpaniji barrani li mbagħad iħallu valur miżjud. Imma għall-fatt li għandek in-negozji li jedinaw li llum taf li qed joħolqu valur miżjud taf li ħajjibqgħu hawn fit-tul fin-negozji lokali u li llum m'għadhomx jikkompetu biss fuq livell lokali imma jikkompetu wkoll fuq livell globali. Borġ saħaq fuq il-fatt li fl-aħħar mill-aħħar bniedem tan-negozju l-ewwel ma jrid u li jkollu l-assigurazzjoni ta' stabilità. U din l-istabilità tista' tasal ukoll permezz ta' sistema ta' tassazzjoni li tinċentiva negozji speċifiċi. Negozju, jiġifieri meta inti għandek is-settur privat li ħajħares huwa s-serħan il-moħħ. Il-gvern permezz ta' tassazzjoni jimmodella fejn is-sectors li huwa jrid jagħti inċentiv. Per eżempju, jekk aħna qed ngħidu f'Għawdex u f'Għawdex il-gvern li tjara li jiddiversifika l-ekonomija tiegħu, u hemmhekk irid pereżempju jinċentiva dak li huma l-green economy u d-digital sector, hemmhekk ovvjament inti trid tagħti inċentivi fiskali u inċentivi fiskali ħafna iktar qawwijin fil-settur privat. U hemmhekk inti qed tara fit-tul, inti qed tara isma' jien fejn irid nimxi fis-snin li ġejjin. U hemmhekk dik tista' tgħin ħafna. Il-Partit Nazzjonalista din il-ġimgħa ipproponha mudell ta' tassazzjoni li jkun immodernizzat u li jżomm il-pista taxxi fuq il-familji Maltin u Awċin baxx fil-waqt li jinċentiva dejjem aktar investiment mill-intrapriżi f'pajjiżna. Proposti li sabu appoġġ qawwi mhux biss mill-esperti fil-qasam ta' tassazzjoni imma wkoll mill-ekonomisti u diversi entitajiet.